Xemx ta' Settembru tiftaħ il-bibien tar-Rixtellu. Hawn Malti li jindika li Settembru bosta drabi huwa xahar li ħafna drabi l-elementi tat-temp fih danu jagħmlu tajjeb għall-bidja. Din is-sena fil-fatt Settembru kien ħarir aktar sħun, iżda kien jikkonsisti f'aktar rieħ fil-waqt li kellu aktar xita. Xahar li kellu ftit minn kollox. Nħabbru l-Uffiċċju Meteoroloġiku fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta dan hekk kif Settembru ta' din is-sena kien aktar bix-xita minn dawk ta' żminijiet ta' qabel. Ix-xahar li għadda wassal għall-ewwel ħalbit tax-xita tas-sena l-ġdida tax-xita tal-Uffiċċju Meteoroloġiku ta' Malta b'59.8 mm ta' xita imkejla f'Ħalluqa. Dan it-total kien kemm xejn ola minn norma tal-klima rekordjata bejn l-1991 u l-2020 ta' 59.2 mm u nġabar fuq medda ta' jomejn fit-22 u 23 ta' Settembru. Ix-xahar kellu wkoll 3 ijiem b'maltempati birrat fil-waqt li jumejn oħra li kienu kważi dejjem bix-xita. Akkost il-maltemp u x-xita, Settembru sta kien aktar sħun mill-medja bit-temperatura massima medja tax-xahar ta' 29.5 gradi Celsius taqbes in-norma b'0.9 gradi Celsius u temperatura minima medja taqbes in-norma ta' 21.2 gradi Celsius b'1.5 gradi Celsius. Fil-waqt li l-ogħla temperatura reġistrata kienet dik ta' 32.6 gradi Celsius, l-anqas temperatura kienet dik ta' 17 il-grad Celsius.